a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' dedikazzjoni tal-Bażilika ta' Santa Marija Maġġore li tinsab ġewwa Ruma. Din il-Knisja hija meqjusa l-ewwel waħda fost il-knejjes iddedikati lill-Madonna u ġiet mibnija fuq xewqa tal-Papa Sistu III wara li l-Konċilju ta' Efesu iddikjara lil Marija bħala Omm Alla. Ejjew issa ħuti narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Warrab minn quddiem għajnejk mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk b'dak li nagħmlu aħna insalvaw bit-talb ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dik is-sena, fil-bidu tas-saltna ta' Sedekija, sultan ta' Ġuda, fil-5 xahar tar-raba' sena, Ħananija bin Azzur, profeta minn Gibon, ġie fit-tempju tal-Mulej u taħt għajnejn il-qassisin u l-poplu kollu qal: Hekk jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti, Alla ta' Iżrael, jien kissirt il-madmat tas-Sultan ta' Babilonja. Sa sentejn oħra inġib lura f'dan il-post it-tamir kollu tat-tempju tal-Mulej li Nabucodonosor, is-Sultan ta' Babilonja, ħa minn dan il-post u ġarru fil-Babilonja. U raġġa lura wkoll lejn dan il-post lil Ġekonija bin Ġehojakim, is-Sultan ta' Ġuda, u wkoll lit-turufnati kollha ta' Ġuda li marru f'Babilonja, oraklu tal-Mulej, għax se nkisser il-madmat ta' Babilonja.
Imbagħad il-profeta Ġeremija wieġeb il-Ħananija profeta taħt għajnejn il-qassisin u taħt għajnejn il-poplu kollu li kienu qegħdin fit-tempju tal-Mulej. U l-profeta Ġeremija qallu: sewwa, jalla l-Mulej jagħmel hekk, jalla l-Mulej jagħmel li jseħħ dak li għadek kemm ħabbart u jġib lura f'dan il-post it-tamir tat-tempju tal-Mulej u l-turufnati kollha minn Babilonja. Madankollu nitolbok tisma' dan li se ngħidlek f'udnejk u f'udnejn il-poplu kollu. Il-profeti li ġew qabli u qablek sa minn żmien ilu ħabbru gwerra, ġuħ u pesta għal ħafna pajjiżi u saltniet kbar. Imma l-profeta li jħabbar is-sliem ma jinarafx li hu profeta mibgħut tassew mill-Mulej jekk mhux meta sseħħ il-ħaġa li l-profeta jkun ħabbar. Imbagħad il-profeta Ħananija qabad il-madmad minn fuqhom il-profeta Ġeremija u kisru. U qal Ħananija quddiem il-poplu kollu: hekk jgħid il-Mulej, sa sentejn oħra hekk se nkisser minn fuqhom il-ġnus kollha l-madmad ta' Nabukodonosor, is-sultan ta' Babilonja. Wara li Ħananija il-profeta kien kisser il-madmad minn fuqhom il-profeta Ġeremija, il-Mulej kellem lil Ġeremija u qallu: mur kellem lil Ħananija u għejdlu: hekk jgħid il-Mulej, int kissirt il-madmad tal-ħatab, iżda minfloku għad ikollok madmad tal-ħadid. Għax hekk jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti, Alla ta' Iżrael, madmad tal-ħadid inqiegħed fuqhom dawk il-ġnus kollha, ħalli jaqgħu l-sira ta' Nabukodonosor, is-sultan ta' Babilonja, u jaqduh, għax jien tajtu saħansitra l-bejjem tax-xari. Il-profeta Ġeremija qal il-Ħananija profeta: Ħananija, ismani, nitolbok, ma kienx il-Mulej li bagħtek, imma int ġart li dan il-poplu jittama f'gidba. Għalhekk dan jgħid il-Mulej: ara, se nqaċtek minn fuq wiċċ l-art u inti tmut dis-sena stess għax bit-tħabbir tiegħek rid tixxewwex kontra l-Mulej. Ħananija profeta miet fis-7 xahar ta' dik is-sena stess. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali: Allimni Mulej il-kmandamenti tiegħek. Allimni Mulej il-kmandamenti tiegħek. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Tneħħila qatt minn fuq fommi kliem is-sewwa, għax jien fid-digriti tiegħek nittama. Flimkien, allimni Mulej il-kmandamenti tiegħek. Ħajduru lejja dawk li jibżgħu minnek, dawk li jarfu l-preċetti tiegħek. Tkun qalbi blaħtija fil-kmandamenti tiegħek biex ma jkollix għax nistħi. Flimkien, allimni Mulej il-kmandamenti tiegħek. Jassu l-ħżina biex jeqerduni, imma jien ħsibi fil-preċetti tiegħek. Mid-digriti tiegħek qatt ma nitbiet, għax int kont li għallimtom li. Flimkien, allimni Mulej il-kmandamenti tiegħek. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek Mulej. F'dak iż-żmien, meta samma l-aħbar tal-mewt ta' Ġwanni l-Battista, Ġesu telaq minn hemm bid-dajsa u mar waħdu f'post imwarrab. Imma n-nies semgħu fejn mar u telqu warajh bil-mixi mill-bliet.
X'kien niżel l-art mid-dajsa, ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom. X'kien sar fil-għaxija, id-dixxipli tiegħu resqu lejh u qalulu: dan post imwarrab u l-ħin għamel sewwa. Ibagħthom lin-nies ħajmorru fl-irħula jixtru x'jieklu. Imma Ġesu qalilhom: m'għandhomx għalfejn imorru, għatuhom intom x'jieklu. U huma qalulu: hawn m'għandniex ħlief 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Ġibuhom li hawn qalilhom. Imbagħad ordna lin-nies biex joqogħdu bil-qiegħda fuq il-ħaxix. Ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Rafa' għajnejh lejn is-sema, bierek, qasam il-ħobżiet u tom lid-dixxipli, u d-dixxipli newluhom lin-nies. U kulħadd kielu xaba, u ġabru l-bċejjeċ li kien fadal, u mlew bihom 12 qoffa. U kienu madwar 5,000 raġel dawk li kielu, barra n-nisa u tfal. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Wara li semma bil-mewta violenti li sofra Ġwanni l-Battista, Ġesu mar waħdu f'post imwarrab. Fl-istess waqt li hu veru Alla, Ġesu wkoll veru bniedem. U allura nistgħu nobsru li ħassa l-mewt ta' bniedem qaddis bħal Ġwanni, u forsi għalhekk ħass il-bżonn li joqgħod ftit waħdu. Madankollu in-nies marru warajh ifittxuh. U Ġesu mal-irhom ġitu ħasra minnhom. Nesa n-niket tiegħu u minflok interessa ruħu fid-tbatijiet tan-nies hekk li fejqilhom il-morda tagħhom. U bħalli kieku ma kienx biżżejjed, tema dik il-folla billi katrila 5 ħobżiet. U kulħadd kielu xaba u fadal iż-żejjed ukoll. Il-profeti kienu ħabbru li fi żmien il-Messija kellhom jinfetħu għajnej l-omja, jinfetħu widnejn it-torox. It-sob jaqbeż bħala żżiela u l-sin l-imbikma jinħal bil-ferħ. Il-profeti kienu ħabbru wkoll li żmien tal-Messija kellu jkun żmien ta' abbundanza ta' ikel fin, imbejjed ħelwa u laħam imsemmen. L-Evanġelju tal-lum jurina li dawn il-profezziji ta' fejqan u ta' abbundanza isseħħu fil-miġja ta' Ġesu. U allura Ġesu l-Messija mwiet, is-Salvatur imwiet minn Alla, il-milja tat-tama ta' Iżrael, il-milja ta' kull xewqa ta' kull bniedem. Din il-verità dwar Ġesu li ħabbrilna l-Evanġelju tal-lum tiġi preżenti għalina taħt ġbijat fl-Ewkaristija. Permezz ta' tqarbin imqaddes li fih jagħtina lilu nnifsu, il-mulej jimliena bil-ħajja divina tiegħu, bil-ħajja tiegħu ta' Alla, li hi garanzija tal-ħajja ta' dejjem, biex imbagħad fit-tmiem il-vjaġġ tagħna fuq l-art nidħlu għall-ikla tat-tieġ tal-ħaruf flimkien ma' Marija, mal-anġli u mal-qaddisin għal dejjem fis-sema. Ħut il-mulej jiġborna madwar il-mejda tal-kelma u tal-Ewkaristija biex ifissrinna l-Iskrittura u jaqsminna l-ħobs. Imqawwijin minn dan l-ikel spiritwali nitolbu bil-fiduċja u ngħidu: mulej jismana u ħenna lina. Mulej jismana u ħenna lina. Għas-saċerdoti, ministri tal-altar imqaddes, sabiex joffru lilna l-ġisem u d-dem ta' Kristu flimkien ma' xi daħajja ta' fedeltà għal vokazzjoni li rċevew.
nitolbu. Mulej ismana u ħenna lina. Għal-popli sabiex kulħadd ikollu dritt tal-proprjetà tal-ġid naturali tad-dinja, nitolbu. Mulej ismana u ħenna lina. Għal dawk li jistudjaw il-liġijiet tan-natura u x-xjenza sabiex l-impenn tagħhom jiġi indirizzat għal kwalità ta' ħajja aħjar, nitolbu. Mulej ismana u ħenna lina. Għalina l-koll sabiex nintebħu bis-sitwazzjonijiet ta' tbatija ta' tant bnedmin u nkunu lesti li ngħinuhom mill-aħjar li nistgħu, nitolbu. Mulej ismana u ħenna lina. U Alla Missier li tajtna l-ġisem ta' ibnek bħala ikel fuq din l-ard u ran tal-ħajja ta' dejjem fis-sema. Għati lilna li qed nieħdu sem fil-qsim ta' dan il-ħobs illi l-Ispirtu Qaddis tiegħek jagħmilna ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' Mulej jittalbu l-offerti li aħna l-fidili tiegħek qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqaddsa Marija biex permezz tagħhom noġbuk u naqilgħu l-għajnuna tat-tieba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Nissu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek. Imma l-iżjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqaddsa Marija aħna nfaħru l-kobor tat-tieba tiegħek bl-istess sinnu tarat il-ħajr li għamlitlek ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuqha l-ħnina tiegħek bla tarf. Meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija.
Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' rat il-ħajr taħ li d-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imqanqlin mill-Ispirtu ta' Ġesu li jammar fil-qlub tagħna, ejjew nitolbu kif għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jien trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' ħaruf Alla, talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tat-tiġ tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbinna mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex aħna li ċċelebrajna t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija u Alla ikun jistħoqilna l-dejjem il-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna s-sajla dejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet.
Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn semmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej hija tisejħilhom għal din il-ħajja partikolari jew din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana, isma' talb tana, eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tana, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajjaħ l-ewwa u tamatana, slim għalik. Lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teba, lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija,
u ħelwa u Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawt dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu wilqat talb tagħna. Kristu wilqat talb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza ġbejba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kullu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Ajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem.
bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-Ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.